ċavetta kruċjali mitlufa, skieken ilma kontaminat oġġetti illegali. Hija din is-sitwazzjoni degradanti li tinsab fiha l-faċilità korrettiva ta' Kordin, bis-sorsi tagħna fil-ħabs jispjegaw li t-tmexxija tilfet il-kontroll totalment. Speċjalment wara l-aħħar storja li kexkxet lil bosta dik ta' ċavetta importanti illi kienet mitlufa. Kienu propju ftit tal-jemilu meta l-faċilità nħakmet minn kaos enormi u l-uffiċjali korrettivi kienu msejħin kollha, inkluż dawk bil-lif, sabiex jassistu fit-tfittxija estensiva fil-ħabs għal ċavetta importanti. Sforz iskiet tad-direttur Christopher Sigersma u l-Ministru responsabbli Byron Camilleri, ir-rapporti huma kontrastanti. Fil-fatt persuni li tkellmu magħna mill-ħabs spjegaw illi ċavetta li tiftaħ Division 11 ingħatat li tmexxija tal-ħabs minn priġunier li qed jiskonta s-sentenza tiegħu f'Division 3 u l-biża kienet illi saret kopja ta' din iċ-ċavetta. Iżda b'mod separat sorsi ieħor għalinna illi ċ-ċavetta instabet f'post moħbi u li din kienet master key, ċoe tiftaħ iċ-ċelel kollha tas-Central Divisions. ċavetta li skont l-istess sorsi setet twassal għall-akbar ħarba mill-ħabs Malti fl-istorja ta' pajjiżna. Dik hieda master key għajluma, dak jistgħu iċ-ċelel tas-Central. Kullu kien, iċ-ċelel tas-Central, insomma, id-diviżjoni tas-Central, 1, 2, 3, 4, kullu kien insomma. Li żgur hu illi r-rapporti qablu fuq ħaġa waħda, is-sejbin ta' oġġetti illegali madwar il-ħabs kollu, inkluż skieken u oġġetti oħra illi setgħu kienu ta' periklu kemm għall-priġunieri u anke għall-uffiċjali nfushom. Kullu kien, in-nies ma jistax jorġu, ma jistax jagħmlu skaj, ma jistax jagħmlu xejn. U mbagħad sabu sikkina kbira ġo l-Knisja, ġo kappella, sabu sikkina wkoll għax ma tagħmlu serċ kullu kien. Numru ta' sorsi li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet għalunna wkoll illi huma diversi l-uffiċjali illi t-tmexxija qed issus fuqhom minħabba l-fatt illi minn fuq net qed isostnu li din il-ħadma kollha ma setetx issir mill-priġunieri biss, iżda anke mill-uffiċjali u nies fih dan it-tmexxija. Naf ċert jitkellma jdurġu l-ħabs kien hemm ħafna uffiċjali involuti. Ovvjament dik mhux affarijiet sistema priġunier waħdu, mhux hekk? Kollha hemm uffiċjali involuti. Priġunier partikolari spjeganna illi apparti l-inkwiet trement dwar is-sigurtà fih dan l-aktar faċilità illi supposti sigura huwa kbir l-inkwiet anke dwar is-saħħa tal-priġunieri u l-ħaddiema. Dan hekk kif fl-aħħar xhur kienu diversi l-priġunieri li kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei wara li fuqhom telgħu imfafet sforz l-ilma kontaminat li huma jinħasslu bih. Division 11 biex 12 fis-Central kollha hemm ħafna nies minn li ponos ġbir koroħ jiġu jisu toba, alright? U meta mmorru n-nies b'urġenza għand id-dermatologist l-istal jgħidulu ejwa hemm batterju ġol ilma, avolja d-direttur jgħidi l-ilma hija tajba, mhux tajba. Jekk jgħidu il-professuri, it-tobba. Minkejja l-provi konkreti li anke jiġu minn ċertifikati mediċi mit-tobba, allegatament id-direttur Sigersma qed jinsisti li l-problema tal-ilma ma teżistix. Jibqa' l-fatt li d-direttura du siket anke wara żewġ emails li ntbagħtu minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Skitt itarrax li jkompli jkabbar l-ispekulazzjonijiet u l-ħsieb li dan il-każ huwa każ li l-ħabs flimkien mal-Gvern irid iżommu mistur.